Kem jiġu Halloween. Allora, dawk jiġu siġarnani nan. Le, mux siġarnani, daw siġar zar. Proċess twil imma meta jikbru veri kunu zbieħ. Raftit Martes, jekkux bħal ta' ktib ġejjin. Kikun ma ktib mexjien. Tia Martes! Fikċina edin, Marija. Hello, Rita. Għaddi Rita. Idħol, Rit. Hello, all right. All right. Għandek costume party, school. Ta' xixet il-bes din id-darba. Segret, Rit. Dejjemek. Xintkom tamlu? Siġar tal-bonzaj. Iva, proset hejsir samut, ma kunx namlek daqseg dilettant. Ux dilettant. Martes, kien tara program ta' Gloria Mizzi, u kienu għedin jispiegaw kif jamlu dawn is-siġar. U tħajret u talbetni biex nejna. Isma, dar għandi minn dawn ir-reċipjenti taf. Nista' nġibhom kollok xalfej toqgħodhom fuq flus fuqhom. Jiena darba provajti ma mituli, irridu paċenzja wis. Ma meta jikbru tax kemm isiru sbieħ daw taf. U meta jgħaddi żmien minn fuqhom iġibu l-flus ukoll. Mela u bonsai antiki li meta jikbru jġibu xi 500 lira jew iktar. Investiment. Misna niftu bis-siġar tal-bonzajna. U dak ix-xogħol li qegħdin nagħmlu llum igawdu ħolitkom aktar il-qoddim. Bħal fdejjem u kollu. Imma xorta jibqa' good investment nan. Somma good investment, ftit liri kollox. Aħjar biljet ta' Super 5, din il-ġimgħa taf kemm qiegħda 120,000. Laħwa kemm telet. Qatt ma kelli xortija tajba jiena. Ma telat sew din id-darba. Martes, mhux aħjar immorru taf kif inhu Don Anton fuq il-ħin. Jinsa noħroġ u nħalli l-papa hekk bdu l-konfużjoni. Biex rasek kien imdorri fil-konfużjoni issa morru sanna d-dafjena. Żgur. U mela morru ħallit kantaw il-Karmina Borana. Li kieku kulħadd kien jaf eżattament x'inhi suġġett, kieku ma tkantax kienet titkanta sew f'dik il-knisja. Mela x'inhu na? Ma għandha mużika sabiħa ħafna, taf. Ejja, Rita, tlaqna. Ciao. Issa ħalli nisbarazza kollox qabel ma jiġi Marko u l-papa. Ma nistax nifhem kemm inti daqshekk ħabib ta' Marko nan. Is-sinna żmien twieħbib jiena u taf. Kien għandu teacher kuljum ospiteri kien. Imbagħad dejja bħala teacher fetaħ negozju u Alla jbierek 50 żmien intela. U sar spiteri tal-Jaferru mbagħad. U spiċċa oġġa villa bis-swimming pool. Mela. Miskin. La volja għammi xorta tibqa' Xorta xej, sa mur għamel it-ten, ta' biex osservazzjonijiet. Le, ħaniklerjaw jien. Va inti mbasta ma tagħmilx it-ten, tux. Dis-sena jien irid inkun l-iktar waħda stramba bil-kostum. For a change, għat iż-żajra. X'konfużjoni, dejjem l-istess konfużjoni. xera, nan. It-tef tal-kafe ftat-tqiq, it-tqiq ftas-smit. Konfużjoni ġifieri hawn nies interessanti joqogħdu ta'. Jew imħawdin. U qed not li ma'kom tafux. Daw x'inhu, ma mlaqt ir-rabbu żriera ukoll. Le, nan, dawk bean sprouts tiegħi għal chicken noodles. Fihom ħafna vitamini wkoll. Biex inkomplu kabru konfużjoni. Wara ġurnata xogħol taħdem mal-gvern. Ma ħaqekx tisref ftit, John. U xorta waqqajtu nilab il-karti ma'kom, diki. U qed terbaħ. Għax is-soltu l-papaj, erba. Imma llum hawn it-tifel jilabux. Jena għajdi nadifa. Mela allura tista' żomm il-karti notfa. Dawn x'inhu ma, Sur Sammut? Dawk siġar tal-bonzaj. Bonsai B-O. U iva naf, dik għal-wall cry tal-Ġappuniżi kienet. Ara tawli,
Tony ġiblek il-formoli biex tidħol fid-Digital Computers Club. Ma jinta ġaqjat fil-Tabletop United Club, ma nistax Patrick. Ma tani jaqbillek, għanna aktar membri aħna jaqbillek aktar. Ma nistax Patrick, għara, ista jt nitla fuq Ħalli spiegali. Għaxan Kull ma roba tittamel tennis. ħalas ħalas Thank you, kliri. Ituk CDs kif tidħol u automatikament jibda jkollna kompetizzjoni. Thank you, Patrick. Isma' minni, jaqbillek. Ma nistax, Patrick. Jgħidalek, Tony. Diki, Rami. 3 għaxrit, 3 disat u 4 bassi. U 4 tifkom u koll. Għax inti fortunatu kol. Ebba, daqxej bil-wieqfa. Għalfej. U inti bil-wieqfa. Kif tibdila bil-karti, jgħod bil-wieqfa. Illa kem nirranġalu l-cushions biss. Għax dal-axħar il-papa qiegħed ibati b'daru. taf? Ma jihdari biskin inti fekem jirrispettani u xqed jirranġa l-kux. Sib ċaħġa Tista' tpoġġi, waqt attent li ma tilwix xem rit kollo sew. Darju, ġawda, jarbaħin kollu. Kwas jirbaħ dejjem. Su sammu. Minn 5 lobiet ħadinna 4. Insomma, trid tkun tajjeb taf biex terbaħ daqsek. Tajli xej, Sur Sammut, is-Super 5 għalik. Ejva. Esma, mhix faċli dik lanqas taf tagħti l-5 numri minn 36 u jkunu l-5 li se jitilgħu. Insomma, tittaħdima. 1 times 2 times 3 times 4 sa 36. U ma tarġa tibda 2 times 2 times 3 times 4 sa 36. U tibqa għaddejja bl-istess numri dejjem sa 36. Papa, fejn il-calculator ħanaħdimha? L-iskrivanija jkun is-soltu, iva rasa għajja. Jiġu miljoni ta' combinations. Prova, tsi. Papa, il-ġimma l-anniversarju ta' tiċ tijak mal-mama. Għax ma tilabux? Dik idea tajba. Ma tarawx nilabu n-numri tal-mamma ħallu għat Wejja paċi. prova xorti. Il-calculator laqas bis-sanda digits bizzed biex turin il-chances kollha. Insomma, jekk intom tridu tilabu, għomna tjonkom allura. Tajjebek? Numri tista' ġibhom mill-ħolm. Kjajdu? Ara, tafu l-istorja Joseph and the Amazing Technicolor Dreamcoat? Lema? Isma' hej, din jaqgħu l-istorja ta' Giuseppe mebjuħ minn ħutu. Iva, meta konna tfal aħna konna seħulu Giuseppe Meħjut minn Butu. Sewwa wkoll, issa ġifieri ħanħaltu l-interpretazzjoni tal-Bibja max-xorti. Le, biex nispjegalek li anke fil-Bibbja kienu jaraw il-futur. Għajdina, da xej xkienu mela n-numri. 15, wieħed, kienet ġurnata xeta dik mela, u 49, kważi nof seklu ilu. Tajjeb, mela għanna il-15, il-1 u l-49. Id-data ta' żwieġ ta' Sur Sammut. Mela nilabu 15, 1, 4, 49. Ara, inti ma ħatalaf xejn. Sa 36 u namlu combinations ta' 15, 1, 4, 9, il-14 u 19. Kem tiġi, mux tet li kollox. Sen il-fuzgu. Għatlek inti għara ma taħsibx li ħadoqgħod tilab is-Super 5 taf. Fallix, papa. Għax dawk affarijiet tal-kbar, fimt? U dina mux loba, wara kollox jina ċert li se nerbħu. Ma le, ta' ma tistax telħabhom int dawk il-numri dawk tal-papa. U għerja, Marti, san għodu nġildu fuq dawn l-affarijiet issa. ġew sewa qiegħda tgħidlu daf. Dawk in-numri huma proprjetà tas-sammutijiet. Għandhom il-copyright. Gentlomerija, Marko, gentlomerija. Ma għajlek xnavla kolossu. Norux let li rijen. Tun il-numri jinkom, jek jitilaw, intikom b'10% u taqsmon bejnietkom. Tajjeb? U trid toħodda niklu barra wkoll. U mhux hamburger, eh? U hija mhux maħares, jekk jitraw 3 numri m'hemmx fejn wieħed joqgħod jixxala bil-flus ta'. Isma' Marko, jien naħseb li aħjar tħidbutek tafu tagħmel bħal Giuseppe jekk ma trix tibqa' mingħajr il-flus. Ma dejjem hemm iċ-ċans li jittaqablu l-but taf u jaqgħu l-flus minnu. Assigurak li l-but mhux se jittaqqabu flus mill-but mhux se jaqgħu ta'. Issa naraw. Hello. Lino? Iva Marko, Lino. Għamennija? X'għamilna? Għamennija, rbaħna Super 5, berba numri. Trid tiġbid li saqajja? U le, ngħidlek b'serjetà, ma inti ma rajtux il-television? Bħalissa t-television mitfi. Martes qiegħda il-kor. Iż-żajr hemm mitlufa fuq il-kompjuter, Johnny fuq jaqra u Tony ansieħbu Simon. Victoria, isma'. Irbaħna taf, irbaħna. Erbaħna u se niġib il-biljet ħanurjulek. Aw, nannu, x'istrit? Għaw Marko fuq il-linja, rebaħ il-Super 5, X'għamel? darba numri. Mela, X'għamel bil-numri veru? ta' t-tiċ tiegħi, mela. Kemm rebaħ? Kemm irbaħt, kemm irbaħt? Erbaħna 456, 456 pounds. Iġifieri trid tittina 45 lira u 60 ċentesmu lilna. U tinsiex li trid toħodna niklu barra wkoll, Żgur, ma se nġib il-kompizza. U sewx fil-xkelem bit u nġib il-Patrick miegħi. Kif? Allura pizza?
Pizza, inti speċifikajt li hamburgers xejn. U jina senġib il-pizza, anzi senġib il-pizza u nġib ftit ekstra u senġib il-Patrick miħaj, all right? Viva, sewa tagħmel xejn, ma jmux ikoll xi jieħla minn fuq darek, mhux hekk? Bela, tetarani mus maddum, xarajt, għarani ġej. Ciao Margot. Ciao. Ġejaw bil-pizza. Mela ħuħsib ċempel naqra l-Martes, edha l-kor, wajdela ġib l-rita maħħa. Mbatt ċempel l-Tony, qiegħed għand Simon. U għalt il-papa jinżel minn fuq qed jaqra. U jinsa dattanza nipprepara l-platti. Papa! Imna l-laba Marko super fan faxar baħna berba numri. X'inhu dal-eċitament kollu? Għandek tajt, ibnalla ma ħetux il-but Marko, għax rebaħ ta' Super 5. Tassew. Imma lina sfortunatament tal-10% biss. Tara papa. Bis-saħħa tan-nanna. Is-Sur Spiteri talja ferro, baqalu mill-inqas 400 lira oħra biex jerġa' jħodna pizza. U ma rridux ninsew l-10%, Rridu naqsmu bejnietna. U li kiku saħat ħallina konna nkunu naqsmu bejnietna l-fuq minn 400 lira. Victoria, rridu nitalmu nikkontentaw bli għanna. Għaw draft għawek. Ja, minix qed inħossu l-bib tal-bitħa miftuħ. Le, Patrick, għotem t-ċaqlaq, xan t-ċaqlaq jien. Naqsni nismaturi. Mux aħjar nikkontjaw ħanaraw kem ħanaqsmu bejnietna xita. Ja tajba, ara. Patrick taf il-mazz. Patrick, 45 lira u 60 ċentesmu, niddividuhom bejn kemm? Bejt minja. Le, bej 5, brother. Intu Patrick kontu fuq, u l-papa ma rridx Xidja. Kollu sew bejn 5 mela. Ara, 9 liri u 12 cents bejn 5, bejn 6 7 liri u 60 cents u bejn 8 5 liri u 70 cents. Għazlu. U bejt 365? 12 cents point 4 mils. Il-bil spiċċaw. Dasek bizzet, Patrick, dasek bizzet. Ara, għaw il-flus, aqsmuhom bejnikom. U jek darboħra nerbħum, bil-5% nħallas, għax il-riskju fuq kien. Tara u l-idijux kif għandkom tkunu biex kunu bil-għane? Sens komun. Le, Sur Sammut, in-nisbila għal-muxek iridu jkunu. Mela kif? Iridu jkunu bħal Scrooge. ħaffef. Inti toħodha bil-mod? Li ma mmurx inkisser xi ħaġa hux. Ara daw fejn huma. Kont naf li hawn qegħdin daw. Ma daw xi tridhom. Dawk biex tkun tista' tiżra l-bonsai fihom. Imma daw mhux tajbin għal-bonsai, daw għal-forn tajbin. Għax forn ta' issa tara kemm jiġdajb. Namillhom toqbar qiegħa fil-qiegħ bit-trapall irqiq u nistgħu nużaw lilhom sakemm nagħmlu l-ewwel esperimenti. Imma dawk jaħasra. U dawk jiswew għal xi ħaġa mhux għal xejn taf kemm għandhom żmien u daw. Ara daw fejn huma x'waħda di sibthom fl-aħħar kemm il infittixhom. Żomm fidek. Daw għandek bżonnhom ukoll. Da żgur dawn l-iktar illi għandi bżonn. Daw biex jgħiduli neħles mill-konfużjoni illi hemm fil-cupboard tal-kċina ta' John. Aqbad fidek. Inti fejn taf, il-kafer issibu fil-vazetta t-qiq, it-qiq issibu fil-vazetta t-te, it-te issibu fil-vazetta t-sokkor. Insomma, konfużjoni sħiħa beta tiġi biex tagħmel daqsxejn te. Iktar id-dun tfittex milli dubja għal il-misħun. U fuq kollox dawn għandhom nisem. Issa, tara. Daw kemm ila ħajja qatt ma niftakar li użajnihom. Dawn kienet tagħhom in-nanna lil-mama bħala parti mid-dota. Taf kemm ilhom hux. In-nanna daw ġiet ittija d-dota l-mama, skemm huma korroq. Bejnietna l-mama ma kienx tużhom taf, illa għaliex ma kinux moda dak iż-żmien. Imma li hekk għandhom ċertu sentiment u xorta nibqa' narhom sbieħ u fuq kollox għandhom miktub sugar, tea and coffee, mhux hekk? Imma l-kamomilla m'għandekx. Il-kamomilla naqtawha mis-siġra, ġib li ġlek, ejja sa niflu Ħanara fiex wasal, Tom. Kważi l-estate, imma tnajlek ta' biex nilabhom kollha daw jitilgħuna fuq l-eluf tal-iri. Ara kemm hawn. Dak il-numri kollha kif tista' tilabhom f'daqqa? Insibċi sistem oħra? Sistem. Ma daw il-numri li jatturini jinta dom qatt ma telaw f'daqqa. U meta telaw dejjem telaw b'numri oħra magħhom. Għax intom tagħmlu interessanti bil-calculator u computer. Qed naraw jekk ninvestu 36 pounds issa. Eżattament, jekk ninvestu f'bonds tal-gvern. nara. 36%. 7%. Sa kemm ikollna 70 sena kollha kemm aħna. Ħasra, kieku Patrick jgħidilna. Sew, għandu moħħu calculator dak. Tammini calculator. Marija, mhux sewa toqgħod titrattaħ ħażin għax huwa bin is-sinjuri, u ma tantx qed jiftaħar bis-sinjori anzi, huwa ġenwin iżejjed. Preċiżament għax kollox iżejjed għandu. Kif tafu? Wasalna aħna.
Ara liħor, għax bat li xbaqqa li ġali bil-karotza. Xintom tamlu? Combinations ta' Ġejt nara kawn xi idea tajba xi 5 numri. Għax issa dari saret isa il-bank, ux tassew, lesta biex tejn il-kulħat isir aktar senjur. Reġat ma ntrebħieċ din il-ġimgħa is-Super 5 qiegħda 160,000 u rajt inċident ta' traffiku. Allura nistgħu nilagħbu in-numru tad-disgrazzja, is-17. Ġifiri disgrazzja ta' ħattir u ħad servi risq għalina? U mija papa, mux laba. Malta kollha tilaba. Rrit, ċoħe Miss Bonello, sirt isek reklam ta' Super 5. Din il-familja għandha l-lak. Kull darba li tiġi għaw dejjem niddaħħal li modi ġodda. Le, anzi, jiena lesta li jekk nerbħu is-sem tiegħi jmur donazzjoni għal korda kemm għandna bżonn flus, ejja noħorġu 50 cents kull wieħed u nippruvaw xortina flimkien. Naqbel. Jena naħseb li dawn it-tlet liri għandhom imorru għal-karità. U flus tal-karità mhux dejjem nagħtu pa. Imma qatmu biżejjed. Il-50 cents tiegħi hawn. Di tiegħi Kieku kulħadd jirraġuna bħalkom, kieku qatt ma jsir xejn, imma jekk naqra ta' kulħadd tinġabar flimkien, allura jsiru ħafna affarijiet imbagħad. John għandu raġun sewwa jagħti għajt tafux. Ara taf kif nagħmlu. It-tlet liri ta' Super 5 noħroġhom jien. U dawk li xbartu nagħtuhom mal-karità. Karità lil min? I have a better idea. Nilabu 3 liri darbtej. Umbatek nirbħu natu nofs dak li rbaħna l-karita. U aktar ġid. Leħej, għax jekk ma nirbħux tal-karità jibqgħu bxejn. Ara tajdu li xejn, dawk it-tlet liri jridu jmorru għal-karità. U ma nikkomplikawx l-affarijiet tridu. U nagħmlu bħal Marko, dak jagħti ħafna għal-Community Chest Fund, Mbagħad taraw kif insiru sinjuri. tajjeb, mela dawn it-tlet liri għal-karità. U s-sur Samuzzini jagħmel donazzjoni biex nilagħbuhom flimkien u jekk nerbħu nasmu kollox. Tajjeb, tuni l-karti. Ħalli ġefix nitfaqmu ma. U fuqhom niktbu combination ta' 6 numri. U intellaw biex xorti set wieħed biss mill-li tfajna. Kulħadd jikteb Xorti ta' numri biex xorti. Iva. Kulħadd jikteb is-sitt numri, itfawhom hawn, itwuhom ta' minu lest. Eja Victoria, John, iżjed, għadna sejrin. Ma' xarikom, is-santijom ta' ħwida zaħira jien, malajr, unalqu għajnejn il-signorina Rita, Iva, u tfittex, u d-daħħal wieħed Isa, tella wieħed. Jaris, ejja inti lejna. Biex inti qatt ma titlaq miħdejna. Għawnu, dawnu mal-5 numri illi se għamluna sinjuri kbar. 30, 31, 32, 33, 34 u 1. Dawk x'numri huma min kitibhom? Jiena ktibtom. Dejjem l-istramba f'kollox. Imma mhux l-antipatika bħalek. Mux din Tony, ejja forsi ma tafx kif. 3 liri fix-xejn. Kif ħajatalla, minn tom sidir bħu żgur, għamiltilkom il-saħta fuq il-numri. Istatini dawk it-tlet liri, ħalli għadantjom il-Community Chest Fund. U l-papa jrid itni 3 liri għas Super 5. Mela, le, mux ekwetkom. Għaw narob, ha. Zom, 3 liri għas Super 5. Isma, ma rajċ il-brace ti għaj inti jow ximkien? Antoni kien imma għadu ma nizilx. Il-ġon tax kemm il-darba smajtu jsejjaħlu dal-ħodu, għandu kun damri għetux. Mela ma kellux lectures illum. Ma nafx bil-forsi għalix fxissija da bil-lejda għal jorqot smajtu. Baqa fuq il-computer. Għalek, mela. Passa, jina l-estate. Issa għandi bżon noħroġ. Mela għandek xi qadja? Le, ma rridx inmur il-banka tal-lottu biex nilab il-Super 5 dik l-imbirka combination ta' Victoria. Il-30, 31, 32, 33, 34. Insomma, flus fil-ħela dawk se jkunu, U dejt, ma nixxans nirku. Insomma, jina sejra pa. Martes. Ejja passa, ma Il-sisa, ejja. Benedizzjoni pa. Kun imbirka, mur. Sija Martes, miexan? Sada kem ħarġet. Mela bqajt riqet illum. Le, tinkwetax, illum tarti bdu lectures. Isma trid nagħmel tajjien jew tagħmel inti. Umbat namel jien, thank you. Dom fuq il-computer dal-lejlux. Iva, għax meta tħalt ma kelli xabti norqot, allura. Bilħa,
Illum rehearsals sendumu. Ejja. Allora niġi tard. Ma allura leġi l-papa li kelajdu, issa? Le, mhux se jkun hawn l-ikel. U mbagħad nieħu xi berga jew pastizzi. Nan, Fimtek. Amħa. kif intu ngħid? Emi, nan, biex is-soltu tfisser. Ha, aqbad fidek. Laqwa nannu tad-dinja, and give me 5. Huwa 5 tajtek tibżax. Għara ftit, daw donnom qed ikellmuni lili. Min? Dawn il-vasetti, għara. Daw kienu tan-nanna kienet tatom l-albużnanna. Għaw dawn il-numri fuqhom. 2-1-6-8. Allura? Dawn kienu tan-nanna kienet tatom l-albużnanna. Qed ikellmuni. Minix qed nismagħhom jien nan. Tafxa nagħmelux. Sa nilagħbhom Super 5. Jekk jekk mhux 50 cents tmur fin-nofs. Imma kif se tilabhom? Nilagħbhom 22-1, 6-8 ma tistax tilagħbhom mela nilagħb 22-1, 6-8. Lanqos ieħorux. Għax ma tilabx 18 jew 21 ara. 18, le, ma jogħġbunix. Nilagħb 22-1, 6-8 u 16. Tajjeb hekk, ara kif se nagħmlu. Ħa niktibhom fuq biċċa-karta, taf? Santu sejja l-università, isli tiktibhom li ftemna, ara ma tinsix tiktibhom li, għax jien niddejja il-mur noqgħod hemm fil-kju wara dawk in-nisa kollha. Iva. Proset, allora tibat li hej. Wow, nħajlabu, mella li xiek jitilaw naqtajt xala ta' namlu bihom dawk. Alright, mela. Ħan iktibhom hawnhekk jien. U hekk lesti wkoll. Ħalli dik il-50 cents, stenna. Le, ħalasom minn Le, dik il-5 pounds għalik. Għabbat fidek il-50 cents l-oħra, biex ikollok biex tilabhom. Ejja, Ciao, nan, bless. Ciao. Isma saddum ma tiġi l-lejla, ent? Jikunu jisu xi 10-11 forsi. Xila 11 forsi. Ciao. Kif għad nista' ninsik lilek. Kollox ifakkarni fik. Marta, sta jibda ħanpoġġu. Se nirbħu żgur. Imma ti kif għadha ma ġitċaw Rita? Tibżax, jekk nirbħu mal-arta ġejja. Jalla nirbħu dak il-flus kollha, snaf naqbel nagħmel bihom kif. Naħna dawk il-numri korroħ nistgħu nirbħu. Imma ti mhux kollha qegħdin in-numri. Hemm qegħdin imma miraklu jrid ikun. Naħseb li aħjar tkellim ftit int. Jiena lanqas irrid nieħu. Posti bħala missier u lanqas li ma tafnix. Jekk trid tajtek? Il-kumment ta' Marko fimtu, qiegħed jiddejja Marko, u fimt eżatt li tiegħi li għalkemm qatt attent ħafna kif qalu. Ma lax qalda. U qal li Marija tifla sabiħa u taf li sabiħa u qed tagħmel minn kollox biex tiġbed il-Petrik għal warajha. Wajlu ħallina bil-maqlub trid tajt. Pa, jien naf li jekk kien prova nkellima jien Marija ma tismax minni. Ma tgħidilha nofsa kelma int toqgħod għal dak li tgħidilha. Kollox sew jiena nkellima, ma minn fejn se nibda nibda jien ngħid. U għajdilha li Petrik. Nan, nej jinżel se jibda. Nieżel. Nan, nejja. Jiena nista' ngħidilha li għalkemm Petrik jidher li qisu. Pa, tużax aġġettivi, għax kapaċi siblek tużana dispreġġattivi kontra Petrik. Ma nipprova nispjegala li dan Petrik twilet u trabba dejjem fil-fsietux. U għalhekk iġib ruħu hekk. Però b'dana kollu xorta hemm tfajliet illi mejtin biex joħorġu miegħu alla volja jġib ruħu qisu. Fam mingħajr aġġettivi. U viva kull marret ngħidilha hu illi hija għandha titrattah bħala ħabib u mhux tinjorah kompletament. Il-problema taf x'inhi li appena tgħaddi komplimenti jew tagħmillu xi ħaġa u jinterpreta mod ieħor. Allura għandha tkellmu ċaru tont. Naġġel għax-xilaj, ninżel iġri. U nieżel. Ħbiberija bħal kulħadd u xejn aktar. Ma jrid jitgħallem ma jqgħodx idejja lanqas ta'. Iva, t-tifel ta' Marcos Peter Italja Ferro wara kollox hu. Iva, ma min jaf kemm hawn tfajliet b'żewġ kunjomijiet, Vella Kammilleri, Xwiereb Vincenti, Ellur Gattu fejna fien, oħrajn u oħrajn hux li jiġu fil-siri bħalissa, li jixtiequ li xi darba jkollhom iċ-ċans li joħorġu miegħu biex jiklu xi jikla favoluża minn fuq daru. Mhux biss, ma bittama wkoll li xi darba jgħadu s-sinjorsi fil-katedral tal-Imdina. U ġuvni li s-sinjorina Marija Sammu tinjora kompletament. Xi tagħmel? Ammorru. Ma minna xejn, numru wieħed biss tela.
Telaw ta' Super 5. Iva, il-1 kien laħar numru li tela. Iva. Daqqu wieħed. Daqs dawn numri u marbaħna xejn. Smajtkom sewattu li l-aħħar wieħed li tela kien il-numru wieħed. U n-numru l-oħrajn x'kienu li telaw. Pa, għal xejn, il-biljetti diġà ċekkjajthom marbaħniex. Nistgħu narmu kollu. Stenna tarbi xej, stenna u minuta. Martes, xat li kienu n-numri, arġaj domli, da' xej. 8, 16, 6, 22 u 1. Allura? Martes, stenna, bil-mod. Arġaj domli bil-mod, Martes. Bil-mod, Martes, issa. 1, 1, 6, 8, 16, 22. X'ċara, pa? Mijas, jasibtina, X'ċara? Erbana, arġaj domli, Aħna mhux dawk il-numri ħadna. Intom le, intom le, imma jen dawk il-numri ħadd 50 ċentesmu. Bis-saħħa tan-nanna daw. Iva, bil-mod, ikkalma, u spiegħanna daqxej bil-mod. Nanna, għada tiftakar fik, nanna. Stennu, ħalli norikom fik. Edin tarawhom daw, edin tarawhom għara dawn il-fazetti. Ħarsu l-imdaħt, edin tarawhom dawk il-numri illi telaw ta' Super 5. Edin tarawhom, rajtom hemmhekk kajjen, tajt 50 ċentesmu lil Tony biex jilabhom li u sejja l-università. U Tony fejn jgħat? Mar rehearsal wara l-università, Tony. Ma taf qiegħed rehearsal. Ma nafx, ma naħseb li teatru Manuel qiegħed mhux hekk. Mux ħajar ġabru li biex najdini għatak. Sajdom, reħersi, sajdom. Nċempel l-Marko. Tini daqxejn il-karta. Ħanċempel l-Marko. Ejjew, issa tara. Hello, Marko Għawlino. Għajli li. Marko, aħbar tajba. Irbaħt il-Super 5, il-kbirni. Għajja li, għandek xtamel. Titbella xaħġa fallu mejjin saħġli. Minti xtemminni? U għajja li, għajja kem ħedċejċajt bil-serjetajt. Bis-serjetà qed ngħidlek taf. U mela x'inhu? U għalhekk qed iġġebillek biex tiġi hawnhekk ħalli tiċċelebra magħna. Proset, hej, saqat nemnek, ħarani ġej. Isma' u ġib lil Patrick miegħek taf. Patrick memx għalfej jġibu. Marija, jek lej dak ħabib tagħna wkoll. Mela nistennik. Isti tiġi. Ciao. Sa, John. Saqlaw. John saqlaw. Mur flaqwa restorant li tista' timmaġina u dimajnek u ordna ikra kbira għal kulħadd. Jiena xogħla bad nord. U jien nordna eskargo bla li Ġiblek il-platti, Marija. Le ma importax Patrick mur poġi bil-qeda. Uja, Marija, issa ġibtomlok, U u le ma domli. tmurx twaqqaħħom, mur poġi bil-qeda, mur poġi ma sa twaqqaħħom. Uja, Marija, u domli. U le għara poġi sa twaqqaħħom. Allura li kif bisbek tinvestijom il-flus, ha? Minni lanqas naf. Jien kol minnek impoġġihom b-6.75. Jiġu 10,800 imax fis-sena hekk. Jew marbutin. B-7.25. Jiġu hekk 11,600 imax fis-sena. Għax bis-6.25 jiġu 29.58 cents 0 mils imax kuljum. U bis-7.25 jiġu 31.78 cents imax kuljum. Issa stenna, jekk tkun lipier, jekk tkun lipier differenti tiġi dik, għax tiġi? Tara kien jinqalaw fil-ħajri, għax l-offiċu xej minn data. Nan, jien tafx nishtiq.
niftaħ studio flat u meċi ħina bħala skola u ma nibqax nagħlem fej qiegħda bħalissa. Ija, ħajba, allura l-bessibek titlaq l-iskola Peter, int. ħanajdilkom jienx nixtieq. Inbidlu l-amara kollha kemm ta' din id-dar, kemm tal-oħra. Kieku nagħmel ikċina di darba fuq il-blu. U nibdew itsifru spiss. Fil-kasajli nixtri bagalja kbira u ninħeba ġo fija. Ija tajba tixtri boat. 75 horsepower outboard, kun tista' tmur għal btala l-għawdex, Biex ħażina. Naqbel nan, imma mhux biex tmur fishing ta' ħassra msika nil-fish. Ma jena naħseb li jek se nagħmlu jek se ntajru kollox f'daqqa. Jew inkella nan, nistgħu ninvestu f'xi skola tagħlem il-fashion design. Hekk jiena nkun nista' le anzi nan taf nistgħu nagħmlu. Le, Victoria, ma jidux noqogħdu sejrinek, naraw x'għandna bżonn immedjatu. Ara jiena mmur il-kors fil-marketing fit-turizmu. U ma niftaħ aġenzija nsemmija Fun and Learn u mmexxija jien. Iktar kompetizzjoni għal Peter. Jew ħanajdilkom malla u naqbdu nbijaw din id-dar. Imbijaw id-dar l-oħra, nżidu xi ħaġa tal-flus u nixtru bungalow bis-swimming pool. U jiena rrid flat letalija. Jew inkella nixtru xi. Jew inkella nan nistgħu mmor Londra, insibu xi Ċiniż u niftu skola tal-ikel Ċiniż. Jena naħseb aktar jaqbel jekk nżommu saqajna mal-art. Martes, taħseb li jirnexxinna nikkonvinċu l-xaħat forsi jatina xi donazzjoni għal-kol? Qed naħseb min jaf kieku wieħed jivvinta xi proġett li minnu xi ħadd ikun jista' jaqla daqsxejn aktar xi ħaġa barranija. Qed inħu gost, John, nisimak tajt li tixtieq tagħmel xi ħaġa differenti mis-soltu. Kemmu tajjeb li kieku kulħadd ikun libes l-istess fil-kor, xi tajt Martes? Min jaf, jiena kwalifikat biżejjed, sapa, u għed forsi kikolli rasi mistrieħa nkun nista' niftaħ uffiċċju għal rasi. Għall-ewwel nista' nibda hawnhekk u mbagħad insib band oħra. Niftaħ audit house. Issa nħoss li għamilt korsijiet biżejjed mal-gvern. Il-korsijiet ħallasom lok il-gvern biflusi tat-taxxa. U għajja morru nduru xi xahar l-Ewropa laqas qatt ma niċċaqalqu minn Iva, dil-gżira. kieku jiena niġi magħkom. Du inkella taf x'tagħmel su sammut, ixtri dar fil-belt, hemm ħafna magħluqin hemmhekk, nirranġawhom u Marija tkun tista' tagħmel kemm trid art exhibitions. Għandi alternattiva tajba. Għandi ħabib tiegħi Semi Formosa naħseb li tafu. Għandu tifel tiegħu għandu 4 tal-moda. House of Fashion. Għandu l-franchise fuqhom. Oh, ma jixtieqx jissellef mill-bank, allura jiġi jissellef minn għandek. Għalhekk inti tkun sleeping partner tiegħu. Mela x'ma tiżilfu xejn, tajt, Marko. Ma insomma daw li għattu intom kollha proġetti tajbin, dan kollu. Iva nan ma titkun ċert li sedbih. Li das kemm se jaħdmu tiegħek bl-iskola Ċiniża. U għajja morru holiday fl-imkien. U le, Martes, għalissa dawk ħela ta' flus. Iva, ħela, ta' flus għax niddivertu, ma ħaqniex John, int mod u jien ieħor. Iva ma anti Martes, dik ikollna l-opportunità li nagħmluha meta rridu. Ma insomma, 160,000 lira ma rajt spiċċaw ta' fux. Il-papa kien jgħid dejjem investi fil-proprjetà. U ħallina, Marko, ma tarax. Dika xi ħaġa li tassew tkun tifhem fiha ngħid għalija. It-tnejn ma nifhmux f'dan ix-xogħol aħna. Mhux għalhekk qed ngħid jien, jekk ikonna biċċa proprjetà nkunu nistgħu niżviluppaw kif irridu. U anke nibni skola u mmexxiha jien. Jew inkella nasab l-aħjar ħaġa li nagħmlu nduru dawra madwarna. Ara, trix ngħidilkom jien x'nagħmlu, Issa naraw. Tony, inti labtu ta' Super 5 ux veru? Iva, labta. Tony, til il-biljett. No. Għax nannu rebaħ Super 5. U qed tiċċelebraw bin-numri tan-nannu. Ton, ġiġra, ġiġra. Għax il-numri tan-nannu maġbunix. Oh no! Il-wieħed is-6-8 kienu wisfiċin xurxin. Allura għalibtu 8 għamiltu 28. Imma minn dak il-permess li bidder. Marija, bizzejet. Ontu kol, Victoria. Ontu kol, Tony. Għedin tikkwistjonjaw bejnietkom fuq flusi. Xwara kollox dawn huma flusi jinħalles salih il-biljett. Ma nippermettix li jintom toqgħodu tikkwistjonjaw bejnietkom għaliex in-nannu ma rebaħx 160,000 lira. Wara kollox erbaħtu berba numri. Naħseb illi somma mhux ħażin, kemm qiegħda? Xi 1000 lira. Tajjeb, mela jew niċċelebraw ir-rebħ ta' 1000 lira. Li setgħu ikunu 160. Marija, bizzejet. Iva mhux se tgħidlu xejn Le, ma jinsa ngħidlu xejn, lanqas irrid li xi ħadd minnkom jgħidlu xi ħaġa f'temna. Tony, ejja law. Tony, ejja law.
Int bħal nannuk. Li jiġi frasek tamlu. Give me 5! Give me 5! Forsi aħjarek. Imma pa, għaliex hekk aħjar? Mela ma nbaħtux kien se jiġrinna. X'kien se jiġrina? Lil min konta nikkontenta jien, 160,000 lira. Lil min konta nikkontenta minnkom. Lil ħadd. Għaliex il-proġetti li kellkom fraskom jiswew ħafna iktar minn hekk. Lanqas li l-nifsi ma stajt nikkontentax li kien għalija kont ninvestihom biex il-qoddim kontu tistgħu issibu it-triq bifruxa qoddimkom. Bat wara kollox 160,000 lira xi ħsibtuhom li huma intom. 160,000 lira, nan. Veru, skużawni, ma nafx ta' Le, m'għandek xalfejt, iskuża ruħek u m'għandek xalfejt tkun taf xejn. Dal-episodju ma nsemmuh qatt iżjed. Is-siftħu fl xkun xambarja, nixorbu ħalli niċċelebraw ir-rebħ tal-1000 lira. Tajjebek u kulħadd jixrob jitqa' minn fuq dari. Anki inti taf, kullu jixrob minn fuq dari. Alla volja min jaf kemm il-160,000 lira għandek inti. Ej, sa tibqgħu bil-geddum u minn hemm mifħu xampanja u naħħu dawk il-lieda. Lelek jellek raġun l-intpa. Wara kollox fl-entuzjazmu tal-flus wieħed jgħid ħafna affarijiet. Mela jinsa nitlaq minn fejn qiegħed. L-aktar issa wara dik il-promotion. Isma' intom se tibqgħu hawn. Jiena sa nibqa' ftit ieħor. Jiena se nitlaq. Tony. Good night. Night, pa. Ciao, buonanotte. Skużani, nan. Niskużak għax salvajtna l-koll. Min jaf in-nanniet x'inhu ma rabjati għalija, Mhux irrabjati. Dawk għaddewlna dawk in-numri biex joruna xi ħaġa. Eżattament. Runa kif stajna niġu fuq saqajna. Dew bik biex joruna kif stajna niġu fuq saqajna, imma kif stajna nitfarku bħala familja. Kemm naf familji li tfarku mħabba l-flus. Għax ngħidu jiena ma stajx nikkuntentakom il-koll. U allura kif kontu sa tibdew tħarsu lejja għajt? Kif? Mhux aktar bħala nannu li jifimkom, jaqbis għalikom u jieħu ħsiebkom, ma bħala nannu li għandu 160,000 lira u li min jaf kemm sa jmiskom wara li jitlaq lejn id-dinja l-oħra. Le, aħjar kif jien u bikom imdawrin miegħi mill-li sinjur u mifrudin minni.